Enmeri Muscat Fenekadami Dami inħatret sindku tan naxxar wara rizenja ta' Maria Degwara li kienet eletta bħala deputat parlamentari fil-parlament fl-elezzjoni kazwali tal-11 il-distrett elettorali. Diskors asir tal-okkazjoni sindku ġdida għalet li tħossa privileġġjata li setkun etmesċi tim saħtu personi dedikati u li l-esti fruħinu ma' servizz tal-poplu naxxari għalet li l-istil ta' tmesċija taħħa sejkun wieħed autokratiku imma sejkun wieħed inklusiv li inkludi l-parteċipazzjoni ta' Jina lija kienet sorpriża ħafna li ovjament sirġ ġejt maħtura sindku, pero onorata menn su privileġġata. Muskat Fene Kadami ringrazzjat li l-eks sindku Maria Deguara li kienet ila tokkupa din il-kariga għal dawn l-aħħar 17 il-sena. Fl-istess okkazjoni Clinton Samut inħatar vici sindku.